Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nibda biex nirringrazzja l-sponsors, Tashmoon Caterers, Litri Auto Motors u patrickprince.com. Mela l-lum ħan nittrattaw l-Alien Abductions, fl-imkien miegħi għandi Keith Ellul minn Kuntatt Malta, UFO, skużawni. UFO Kuntatt UFO Malta. Di dejjem tfixkinni. Dejjem tfixkinni. Mela Keith, għamilt naqa ta' presentation tal-ostja. Għamilt presentation żgħira fimni xejn speċjali. Ħalli ovvjament in-nies anki they relate ma dak li nkunu għadin ngħidu. Fuq nota personali irrid ngħid li hawnhekk f'din il-presentation daħħalt naqra informazzjoni li ma jfissirx li jiena nemmen 100% x'fiha ġifieri, fis-sens li jiena naqra żgħira xettiku fejn tidħol alien abductions. Mhux qed ngħid li mhix possibbli ġifieri tifhimniex ħażin. Però kif ngħidu s-soltu hemm dik il-question mark kbira. Ma nafx hekk jistax, ma nafx hekk qed jismani Mirko. All right. Għax m'għandix biex nqelleb l-slide għalhekk. Mela ħanibdew biċċa nkissru x'inhi alien abduction. Bażikament alien abduction hija klassifikata of the fourth kind, taf illi Alan J. Hynek kien għamel dawk il-klassifika insomma ta' Close Encounters of the First, Second, u alien abduction hija klassifikata bħala Close Encounter of the Fourth Kind. Dal-fenomenu ovvjament jitratta fuq nies illi jallegaw illi ġew abducted insomma minn kreaturi ħanajdulhom hekk strambi. Mhux ta' din id-dinja. Ħanajdulhom aliens. Ovvjament kontra l-volontà tagħhom u kultant anki unexpectedly ġifieri ma jkunux jafu illi ħajġu abducted. Min jgħidlek illi dan huwa kontakti u jabdaktjaw ġifieri fuq dik regolari ġifieri. Ovvjament it-teorija hija li dawn huma extraterrestrials jew inkella kif ngħidu s-soltu ġejjin minn dimensjoni oħra illi qegħdin jieħdu a physical form ġifieri when they transverse from a different dimension, ġifieri higher dimension. Jiena personali naħseb iktar it-mental abduction. Mhux qed ngħid li ġifieri mhix entità oħra li qed tabduktjhom ġifieri, imma ma naħsibx li it's on a physical level. Fil-fatt nisimgħu ħafna stejjer pereżempju ġieli jgħidulek illi jaraw UFO ikun pereżempju 40 piet u n-nies meta jiġu lura jgħidulek illi ġewwa kien kbir daqs ground tal-futbol. Tibda tgħid allura kif id-dimensjoni ta' barra u ta' ġewwa huma differenti. Għalhekk nibda ngħid jien kultant illi it's a mental thing iktar minn physical. In-nies ġeneralment jesperjenzaw illi jaraw humanoid figures, ġifieri dak li aħna nsejħulhom the grey alien ġeneralment, is-soltu dejjem ikunu tlieta, ġeneralment ikun hemm dejjem dak li jsejħulu leader li jkun qed jikkomunika ma' di abductee ġifieri. Ħaġa tal-iskantament dejjem ikunu tnejn osra u wieħed twejl. Ġieli smajni għadi kemm il-darba. U l-kbir dejjem jgħidulhom pereżempju jekk toqgħod bravo u kwiet norik il-kulur blu. Ġew moħħhom ma jkunx jistgħu jipproċessaw il-kulur blu. Il-kulur blu, ejwa. Ma tantx għandhom immaġinazzjoni dar għaljeni. Ifhimni jiena naħseb illi kif dejjem ngħidlek illi kultant naħseb jiena l-immaġinazzjoni mhux l-aljeni m'għandhomx, naħseb in-nies m'għandhomx. Jien naħseb illi n-nies qed jesperjenzaw xi ħaġa ġo moħħhom. U aktar qudiem fil-presentation ġifieri issa naraw
anki dik li aħna ngħidu la ħeddiela wkoll. Però dawn in-nies dejjem kważi l-istess tejjer isemmu. Jaraw bright lights u mbagħad f'daqqa waħda ikollhom missing time. U meta jiġu lura isibu ruhom pereżempju jew postijiet oħra, jew pereżempju lip-sync meta kienu mneżżajn, jew bil-kontra, jew pereżempju kien hemm każijiet fejn anke kellhom il-ħwejjeġ bil-maqlub. Il-fenomenu jaffettwa wkoll anki fiżikament ġifieri, ġieli kien hemm marki fuq il-ġisem. Xi ħaġa interessanti li xtaqt insemmi, mhux ħansemmi ovvjament ismijiet xorta qasna x'isimha, iltqajna ma' persuna reċenti jiena u inti. Ejwa. Li bdiet tgħidilna ċertu affarijiet u tara orbs id-dar, pereżempju, rat kemm il-darba UFOs. Kellha marki fuqha. Dika kienet interessanti li tqum filgħodu ssib marki strambi fuqha, pereżempju in a formation li tipo mux bħal meta inti taqla daqqa u għandek tbenġila, imma dina ikolla isu pattern fuq ġisem aħna jtek. Daw l-abductees ġeneralment l-abductions jgħidu li jibdew meta jkunu għadhom tfal illi jisom jarġaw they revisit them tul ħajjithom, ġifieri jarġa' jkollhom abduction oħra l-qoddim. Mirko ta' tista' tqelleb l-slide. Mela, historical context daħħal xi ħaġa żgħira fejn jidħol anke fl-istorja, ġifieri naraw li pereżempju isemmu l-istejjer tal-Anunnaki anke fil-Hindu scriptures jissemmew dawn il-divas u l-Azuras. Il-Monkey People. Il-Monkey People, eżatt. Fil-fatt għandhom il-Monkey God. Nsejt kif l-istorja tiegħu eżatt u hemm anki jismu naf ma nsejtu bħalissa. Anki jena. U daw they fly on Vimanas. Il-Vimanas huma dawk l-inġenji li huma itiru bihom. U dil-istess storja nsibuha kemm l-Anunnaki, anke l-Eġizzjani kienu jpinġuhom li jtiru George Sandisk u daw l-affarijiet. Ovvjament hemm l-interpretazzjoni reliġjuża, dik illi nħobb insemmi s-soltu jiena u jsemmi Jacques Vallée wkoll isemmiha ħafna u anki Tom DeLonge li dawn huma Angels and Demons sewwa li jabdaktjaw in-nies u rajna ħafna stejjer anki hemm folklore ta' każijiet fejn ġew abducted minn anġli jew minn demons. Mbagħad ovvjament għandna l-istejjer tal-elves, gnomes, fairies, ta' dawn in-nies li jiltaqgħu ma' fairy ġo foresta, hemm ħafna stejjer ġo l-Irlanda, pereżempju. Xtaqt insemmi wkoll reċenti għax kombinazzjoni rajt, għadni kemm rajt film madu kemm ħareġ issa, jismu The Watchers, interessanti ħafna, farfetched, immens ġifieri bħala film, però interessanti ħafna li taraħ għax hemm ħadu l-kuntest tal-istorja fuq dawn il-folklore insomma tal-fairies u hekk. Issa l-qoddim ħanitkellmu anke fuq dik li tissejħed changeling. Kelma naqra ħanajtek issa nelaboraw tikka żgħira fuqha. Ovvjament UFOs throughout history bħalma dejjem nitkellmu ngħidu li anke pereżempju r-Rumani kienu jsejħulhom flying shields. Fl-istorja ta' Cristoforo Colombo wkoll fid-djarju tiegħu. Dik titmur l-iktar lura anke cave paintings u hemm il-Nevada Rock dak fejn hemm l-impinġi li jiġġieldu kontra l-aljeni. U hemm l-spaceship impinġa wkoll. Ġifieri u ovali l-spaceship. Ekku, vera. Le, hemm ħafna historical context fuq din tal-alien abductions u hekk. Ovvjament anki Native Americans, dak li ħana nsejħulhom l-Indjani, u l-Aborigini u African Legends ukoll, ġifieri, dak li jsemmu the Star Beings u l-Fish People. Dawk li jafu biż-Zeta Reticuli. Fuq il-Naked Eye, ostja.
Dinej kidaju tajli daw kifraw, per eżempju, fimt? Anke per eżempju Sirius ukoll. Hemm il-leġenda ta' Dogon. Dogon people, Dogon tribe kienu jafu b'din l-istilla u kienu jgħidu li kienu jiġu dawn il-fish people, dawn l-star people li kienu jiġu li għalmuhom kif qabdu n-nar u daw l-affarijiet. Insomma, dawn huma ħafna stejjer li narawhom. Per eżempju hawnhekk tajli għax għażilt it-tella dik l-istampa. Dunajt jena xi. The Pied Piper of Hamelin. Dika again hija ħanajtek historical anecdote illi fejġew abdak dawn it-tfal għax ma ħallsuhx. Hemm ħafna stejjer. Imma dika hemm xi ħaġa wara. Dika x'aktar xejn peress li kien hemm ħafna femin dak iż-żmien kienu jaqbdu jitfgħu it-tfal flali imen barra fil-foresta u jħallhom imutu bil-ġuħ. Ostja? Ejja, għax dik kont ħalt fiha ħafna. Dak iż-żmien kien hemm ħafna ġuħ. U kienu sparixxew xi 300 tifel u tifla ġifieri. Again, historical, dana ovvjament the abduction of Chloris u Zephyrus, illi Zephyrus kien the god of the western wind, insomma, u Chloris kienet a nymph. Isima Chloris ġejja minn chlorine, jew minn pale yellowish skin, jew inkella pellet, ġifieri kienet pallida, kienet bajda biex aħna jagħtu dik l-impressjoni ta' dinija tfajla verġni, bajda, safja. U hemm dawn il-ħafna stejjer ngħidulhom jiena throughout history fejn jidħol abductions. All right, Mirko. Again, abductions by fairies, dawn huma pitturi, per eżempju, dawn huma pitturi ta' di fairy abductions. Issa meta tidħol fuq l-istejjer tal-fairy abductions, xi ħaġa interessanti kienet hemm ħafna stejjer u Jacques Vallée fil-ktieb tiegħu Passport to Magonia isemmi minn għalija hemm xi 6 jew 7 stejjer kollha relatati mal-fairies ġol-Irlanda u Scotland ukoll, eżatt. Hemm il-Fairy Pools Scotland fejn jisemmi. X'inhuwa? Il-Fairy Pools, dik l-istorja tal-Fairy Pools. Kont mort hemmhekk ma morniex għastja. Orajt, le ma qatt ma mort hemmhekk, jien ma rajt ħafna ritratti ovvjament. Għax kien xabbari. U nista' nifhem għax jintilfu nies u jisparixxu. U le fimni sajjan da kif ngħidu s-soltu, u dana jiġru ħafna affarijiet naturali jew biżball u n-nies ta' dak iż-żmien kienu jsemmu ċertu stejjer u ovvjament kienu jagħmlu depiction interessanti biex joqgħdu jgħiduhom lit-tfal. Ma ninsewx. Speċjalment biex ibeżżawhom ukoll. Ma ninsewx li kien hemm popolazzjoni ta' wolves li mbagħad inqatlu fi Scotland, ġifieri fl-iżmien l-antik. U jekk ikun hemm min naf xi ħaġa tik daqqa ta' ras tinnokjak ta'. Jew anki pereżempju naf bniedem jikser saqaj hemmhekk kif ħadd imxi men. Dak iż-żmien ma kienx hemm toroq u affarijiet oħra, jiġifieri kollox ragit kien hemm. U ħansemmilek xi ħaġa li inti tifhem iktar minni fuqha. Ikun hemm tip ta' fungi, mushrooms. Mela. Illi jittieklu jkunu hallucinogen. Jew poisonous su. Jew poisonous. Ma jkollokx l-antidote tagħha. U ovvjament daw kollha pitturi jaraħ pereżempju fis-slajd ta' qabel din. Hemm il-pittura Puck jisimha tal-baby ngħidilha jien. Dika ta' Richard Dead ta' 1800s. The Changeling, da bażikament biex nagħti naqra żgħira hint, ma rridx nidħol ħafna fiha, ma nagħti naqra żgħira ta' x'inhu Changeling. Jekk taraw dak il-film li semmejtilkom The Watchers, jidħol ħafna fiha ġifieri ta' Changeling. Di bażikament il-fairies. Hemm ħafna stejjer illi pereżempju persuna tmur ġol foresta, tiltaqa' ma' fairy, tittantaħ, imur magħha u jisu once li inti taċċetta li tmur magħha inti awtomatikament jidaħlitek fil-realm tagħha. Jissemmew kif tiġi lura. U mbagħad jirreplacejaw għax b'hemm ġejja l-kelma changeling illi kienu jirreplacejaw. Pereżempju hemm ħafna stejjer ta' dawn il-fairies kienu jabdaktjaw il-babies u jirreplacejawhom jidilli l-slide poġġejt xi stampora x'imkien. Ipoġġu fairy, dan iċ-changeling li jkun jixbaħ
Le, ma tfajtiex. Nixbaħ l-istess baby. Jiexbaħ l-istess baby, issa l-istorja tajlek li ġeneralment ħafna tfal li kienu msieken, kienu jgħidu l-om koroħ, kienu jisejħu l-om changeling, ġiviri għada sal-lum il-ġurnata ġol Irlanda, tifel ikraħ, baby ikraħ, jew whatever, jew anki bnidem ikraħ, jgħidu l inti changeling. Xi diżabilità wkoll. Ukoll, eżatt. Per eżempju. Bil-kontra tal-Indja, xumbat l-Indja jaduraw. Jaduraw, mhux hekk. U dan huma kollha fimnistejjer li. Ġifieri din tal-abductions mhijiex xi ħaġa tissa reċenti. Hawnhekk il-list jgħid ma qatx nagħmel ħafna, ovvjament għalkemm hemm mhux ħażin xorta. Semmejt the famous cases illi ħafna minnhom ishom jafhom kulħadd. Naħseb wieħed mill-iktar każ famuż huwa ta' Betty Barney Hill ta' 1961. L-istorja ta' Pascagoula ta' Calvin Parker li għadu baċċi werżiq Mirko hawnhekk. Ta' Calvin Parker u Charles Hickson li ġrat ġo Mississippi fil-1973. Issa ħanidħlu iktar għandi slides biex nalabora naqra fuq l-istejjer tagħhom ukoll. Calvin Parker għadu kemm miet s-sena l-oħra insomma. L-istorja famuża ta' Travis Walton illi naqra żgħira ħanajdilha forsi jiena ma tantx jikkonvinċini daqshekk Travis Walton għax naħseb illi kien hemm motiv ulterjuri għalfejn ġrat jew għamela. Mhux qed ngħidlek illi ma ra xejn, jista' jkun li ra xi ħaġa ma naħseb jiena l-istorja twisted ħafna għax da ma ninsewx illi Travis Walton kellu kontratt lesti sa ċertu żmien ġo din il-foresta jagħtaw is-siġar kienu loggers u nkella ma ħatnu eżatt. Ħatnu kellu. U bħal speċi ma nafx jista' jkun illi forsi vvintaħħa, ma nafx. L-istorja ta' Stan Romanek fil-1980 ukoll Whitley Schreiber, li ovvjament nafu minnu l-istorja tiegħu fil-ġrat fil-1985 u mbagħad ħarġu film u anke ktieb. For the Communion. Communion. U naħseb kienet għax Betty Barney Hill kienu kif ħanaqbad ngħidilek. Naħseb jiena kienu influenzati minn TV show. Eżatt, proset. Meta qalu l-lajnej ta' dawn l-aljeni kienu they wrap around their heads. Whitley Schreiber iddeskrivihom eżatt kif nafuhom aħna dawk il-almond shape face, almond shape dice. Fil-fatt fuq il-cover anke tal-ktieb hemm dak il-grey alien, insomma naqra isfar. U ma hemm l-istorja ta' Linda Napolitano li huwa każ famuż ukoll, issa ħanidħlu fih aktar il-qudiem li ġara fil-1989. Betty Barney Hill, per eżempju, dan il-każ huwa naħseb l-iktar wieħed każ famuż, naħseb li jekk titkellem fuq alien abductions, naħseb in-nies l ħaġa li jsemmulek jekk mhux Travis Walton, isemmulek l-istorja tagħhom. Daw kienu koppja ta' dak iż-żmien 1960s, żewwa 1950s, 60s, fejn ma tantx kienu komuni li kont tara mara bajda mara ġel iswed. Ġrat fit-19 ta' Settembru ta' 1961 fl-10 ta' Billej, New Hampshire. U daw bażikament l-ewwel raw dawl kienu għaddejjin bil-karozza, raw dawl u l-ewwel ma ddeskrivuha bħala aeroplan jew l-ewwel qalu stilla mbagħad qalu aeroplan. Però din id-dawl baqa' segwihom ħanajtek. Dan f'daqqa waħda ġew isu test waqfu fil-fatt jidilli li Barney Hill kellu pistola wkoll, ħareġ bit-tromba u kellu pistola wkoll fuq għax dan beża. U jgħidu li raw din il-kraft kollha kuluri, dwal insomma u li minnhom insomma ħarġu dawn il-11 humanoid figures. Ħaġa stramba hija li under hypnotic regression it-tnej iddeskrivew dil-UFO b'xejb differenti. Per eżempju, iddeskrivietu bħala ovali. Ovali, u ċilindru. U dome,
Le, u cylinder u pero qal kellu 2 wings bidwal fit-tarf. Xi ħaġa li ma semmitiex. Li rrid ngħid ukoll li Betty kienet sakemm mietet baqgħet tajt l-istess storja ġifieri qatt ma bidlitha ġifieri. Dawna throughout the incident insomma għamlu xi 8 sigħat missing time, 7 hours missing time, li daw sabu ruħhom f'daqqa waħda qed isuqu fit-triq mingħajr ma għalu ġara bħal speċi. Trip li kellha tieħu pereżempju ma nafx għandu kun 4 sigħat ħadet 7 sigħat fejn marru dawk 3 sigħat bħal speċi xi ħaġa kienet. It-tnej under hypnotic regression kienu semmew illi raw però orb orange jew ħamra insomma amber color on the ground ġifieri. Xi ħaġa li t-tnejn semmewha pereżempju kienet illi dawk l-għajnej fatt Barney kien qal oh those eyes they are in my head. Ġifieri kienet xi ħaġa li qisha daħlet lu ġo moħħu iswed għax anke Betty kienet qalet illi thoughts inside my head ġifieri daw they were communicating telepathically magħhom. Xi ħaġa interessanti wkoll f'dan il-każ li hemmhekk imbagħad isu ħanajtek iġġalek taħseb illi meta Betty kienet pinġiet dawk id-dots wara saru jafu li kienet star map ta' Zeta Reticuli li għall-ewwel ma bdewx jarfuha għax aħna ovvjament qed narawha mill-perspettiva tagħna. Imma jipinġiet mill-perspettiva tagħhom tal-li qegħden fuq. Għabdet taraħħa minn angolu differenti, subħa spieċi ta' finti, ovvjament. Imma da bħal meta inti jekk taqbad il-ktib ta' dak li kiteb Sherlock Holmes, jekk toqgħod taqgħat il-klim tal-ewwel page, qed jammetti li hu danaw Madonna li kien qatel ħafna nies. Jack the Ripper. Jiġifieri ma tistax tasal f'dawk il-konklużjonijiet hekk. Ġifieri anke l-avukat tax-xitan da. Le, anke jien ovvja. Xi ħaġa fimni li huwa każ li l-għat ma ninsewx il Betty u Barney Hill ma kienu xi u kien postman jidilli. Jidilli kienet asna fa kienx receptionist ma nafx kien jew xi telephone operator. Ma kellix background ta' astronomija ma m'għandix wara kollox. Imma ġifieri di pinġiet l-star map ħanajdula eżatt. Każ ieħor huwa interessanti ta' Calvin Parker u Charles Hickson. Daw bażikament kienu qegħdin jistadu on the shore ta' post jismu Pascagoula, ġo Mississippi. U daw għal xid-disa ta' billej insomma l-ewwel mara uraw an oval object illi kien fih xi 40 feet in diameter. L-istramberija li di ma smajnija fl-ebda każ ieħor illi l-humanoid figures tagħhom daw iddeskrivuhom bħala fatti sejħulhom the ugly one. Għandi statwa żgħira tiegħu jien. Ishom robots bil-clamps. Bil-clamps proset, ishom kif tajtaw, ishom granċijiet. U jgħidu li kellhom widnejhom ishom bil-ponta. Fatt l-istatwa li għandi jien msemmija the ugly one, anke fuqha ġifieri. L-incident għalihom dam 30 minutes, però kellhom missing time. U daw ma rridux isemmu għal-istorja, dak kienu speċjalment Calvin Parker kien irridikolat ġifieri anke fuq ix-xogħol kollox ġifieri dan ovvjament meta inti tmur tgħid storja bħal dik. Ħaġa interessanti li kien hemm witness ieħor li kien ra xi ħaġa ttil stramba. Eżatt, fil-fatt tara ħansemmiha wkoll. Wara 45 sena Maria Blair kien jisimha. Kienet qalet li kienet qed tistenna raġel tagħha u dikinhar rat dawl blu oġġett dawl blu dikinhar stess ġi fl-istess ħin. Ma allura kif ma ħarġix titkellem ukoll għax dik hija ovvjament again ridicule. Ejwa ma jekk għandek daw tnej persuni li qed jitkellmu inqara fixi wkoll lux. Ma sajan is-soltu dan it-topic
mhux din nitkellmu fuq xi ħaġa. Sajan, xarum, għaxxar, hot stuff. Isna ġiex roll-ons. Nsemilkom. Biex ma jkunx waħdu ġejdi. Isna żewġ roll-ons. Ġejdi joqsu jkun magħna. Insomma, di wara 45 sena ġiet she came forward, insomma. Charles Hicks immit fit-2011. Kellu 80 sena u Calvin Parker jidilli li mit is-sena l-oħra għaw is-suħet tas-sena l-oħra kellu kidney cancer, insomma. Din hija storja interessanti ħafna u hemm anki dokumentarju li għadu kemm ħareġ riċenti. Hemm recordings għandekun tal-pulizija tagħha. Ija, mela żgur għax huma di interessanti nsemmiha, proset. Dina waqt li kienu weħedhom fil-kamra meta bdew jinterrogawhom, ġifier ma kienu qegħdin weħedhom, ħabewlhom tape recorder. U nstemaw jgħidu, ġifieri wieħed il-ieħor. Għallu laqas irrid nemmen, għallu minn xi xaddejna, għallu laqas irrid nemmen, għallu kemm bżajt, għallu u bħaspiċi kienet xi ħaġa konvinċenti x'inti da ma tafx li qed jisimgħuk. Fimt? Anti meta tisma' witness li għadu kemm għallek storja bħal dik, għat jitkellem ma sieħbu mfloket ngħidlek jiena Zajan kemm bellajnielhom tajjeb il-daw Alla ħażbu qed jamnuna. Fimt? Da qed niġi ngħidlek jiena qegħdin wieħedna f'din il-kamra jiena u inti. U qed ngħidlek qasiret nemmen Zajan xrajt u minn xi għaddejna u qasiret nibqa' niftakar u beda jsemmi ġifieri dawn il-kreaturi li abdaktjawhom u hekk. Kienet xi ħaġa. Waħed minnhom vera kien spiċċa ħażin. It-tnej kienu spiċċaw ħażin. Ma kien spiċċa mentalment ħażin waħed minnhom. Ejja, però waħed minnhom għamel il-flus minna għax kien mill-ewwel kiteb ktieb Charles Hicks. Dak u Calvin Parker għalkemm qatt ma kellu skola u hekk jiġifieri eventually spiċċa kiteb ktieb. Żmien. Ejja. L-istorja ta' Travis Walton tan-1975 din hija storja li naħseb kulħadd ra l-film Fire in the Sky. Ma ġi twisted Ejja, anki hu stess qal. Mill-x'ismu mill-dak. Mill-istorja li mill-istorja mela. Żgur. U żgur li ġi twisted ħafna, fil-fatt jekk tisma' l-istorja tiegħu għal min jinteressaħ hemm l-istorja tiegħu intervista ma' Joe Rogan. U interessanti ħafna ġifieri taqra tisimgħu jitkellem. Isemmi ħafna dettalji li fil-film laqqas biss qatt ma semmew. Pereżempju ra bniedem. Ara bniedem u ħafna mill-abdaktis jgħidu illi raw bniedem hemm min jgħid illi ra bniedem bis-suq li bes bħalek eżatt. Għax miss bajda ingravata sewda bil-kappell. Ġifieri daw aliens x'inhu ma min qed jabdaktihom. Fimt? Hemm xi secret society xi ħadd li qed jabdakti għal daw in-nies għal xi skopijiet. Hemm ħafna raġunijiet, hemm ħafna teorija għalfejn jiġu abducted in-nies. Hemm min jgħid hybridization, hemm min jgħid bħalma jgħid Bob Lazar, we are containers of what? Soul harvesting, containers of souls. Fimt ġifieri daw. Jiena ta' kif nara. Jisnaħla ċimpanzi u ma jistudjaw lilna u aħna nistudjaw lilhom. Interessanti taħseb hekk, però taħseb li huma għandhom għalfejn jistudjawna pereżempju? Jekk aħna mill-futur naħseb għandhom għalfejn jistudjawna. Selective. Anki biex pereżempju jien naf jekk deru lilek u inti ħadd interessa l-ostja mbagħad. Sawa jien rajthom ukoll. It-tnejn li aħna ħadna interessa l-ostja u spiċċajna nagħmlu għala da xogħol. Tinsix li jina u inti meta rajna, just to be clear, qatt ma ġejt abducted. L-assassinu. Ġifieri mhux qegħdin nitkellmu fuq abduction. Nitkellmu x'rajna. Tak biċċa breadcrumb biex inti. Żgur. Kif naqbad ngħidlek. Ikollok interess puxxa biex danaw. Biex kurzita. Ovvjament, u għax aħna fil-verità aħna maħniex akademiċi aħna qegħdinaw. Nħobs nagħmel, jew qatta xi karozza. U jiena xogħli flajt illum il-ġurnata sar, ġifieri ma. Però li rrid ngħid hija li maħniex akademiċi, aħna ġast nirriċerkaw, neħdu pjaċir nitalmu
U ovvjament dak li nitalmu nixxerjaħhom ovvjament jien pereżempju bħalin li nirriċerka kemm għandi żmien żgur għandi 46 nassigurak li kelli xi 9 snin meta qabadt ninteressa ruħi f'dan is-suġġett. Biddilt ħafna l-fema tiegħi minn fimt 35 years ago għallum. Qabel kont kelli idejat mod ieħor, illum il-ġurnata għandi idejat, pereżempju qabel fl-antik kont nemmen fl-abductions. Illum il-ġurnata naħseb naqra żgħira tikka żgħir iktar xettiku. Mhux qed ngħid li daw in-nies li qed jesperjenzaw xi ħaġa mhux vera qed jesperjenzaw għax inti dan jekk toħlom tgħid l-ostja, issa kienet vera. Għatlek tiġi. Fimt, lucid dreaming. Jien ma noħlomx, għatlek. Solt ma noħlomx, ġifieri. Amma kelli ħolma għatlek. Jgħid li anke pereżempju x'tiekol u x'tixrob iġalek toħlom differenti. Emmin jgħidlek li jekk tikol il-ġobon pereżempju qabel torqod. Iġalek toħlom ikraħ. Ija, vera ta'. Emmin jgħidlek li jekk tiekol pereżempju ċikkulata, masil su daw l-affarijiet jew frawli. Emmin jgħidlek għax huma afrodizjak toħlom bis-seks, pereżempju bis-sess. Fimti ġifieri diġà jieħu biċerbejja. Suppost kuljum mela naħlom. Jibda jixtri l-frawli. Le ġifieri dawn huma affarijiet li jistgħu jkunu ħanajtek huma affarijiet naturali. Però meta tibda tisma' stejjer pereżempju bħalma jsemmi da Travis Walton li dana kien qiegħed kellu kontratt maħatnu, ridu jiklerjaw foresta, insomma kien parti minn foresta mhux foresta, jaqtaw il-logża u s-siġar u daw meta żbarazzaw u telqu lem insomma kienu bitrak u jgħidu li raw il-foresta taqbad għall-ewwel ħasbu li l-foresta kienet taqbad. U raw xi ħaġa ħamra. Kursita ovvjament elbithom kieku jien hekk nagħmel ukoll kienu worried għax daw jekk taqbdilhom il-foresta daw jitilfu l-kontratt jispiċċaw bla xogħol. Għax dan ovvjament kienu bil-kontratt allora kienu jmorru jieħdu pereżempju section ta' din il-foresta biex jaqtaw għall-logs insomma u jiklerjaw ma propjament. U dan insomma meta waslu hemmhekk jgħidu li raw oġġett u ddiskrivewh bħala isu molten lava taqbad. Aħmar ġifieri b'dak il-isu naru. Differenti mill-film. Again. Ija differenti nsejtu għax ili naqra li rajtu x'tlet darbiet imma. Kien jisu minn daw ta' x'ismu li d-dendel fil-miliet. Ejwa, insomma, mhux dak li għandi fl-istampa għandi kun xi ħaġa isu hemm xejn fil-film hekk qiegħed. Għalkemm le niftakar li fil-film dak id-daw l-orange kien jidher vera isu lava issa niftakar. U da ta' bassa li kien Travis Walton insomma niżel minn ġo trakk. Sħabu bdew jgħidulu da ovvjament qed nirrakkonta x'qal. Niżel minn ġo trakk, resaq viċin ħafna tiegħu ta' dan l-oġġett u dan l-oġġett spara bim u raw jinqata' mill-art u jinstabad. U sħabu telqu, ħarbu bil-biża' u lilu ħallew hemm. Daw kienu 6 minn nies ġifieri, kienu kru ta' 6 minn nies. Da meta marru lura fil-xismu għaw fil-raħal tagħhom. Ovvjament, l-ewwel marru ġo xi bar, qabdu jitkellmu bejniethom, ovvjament jirrakkuntaw ġara nkwetati għal Travis Walton x'sar minnu u jekk miet għax huma ħasbuh mejjed. U mbagħad għamlu rapport insomma u da ma stawx isibuh. Għamlu xi 5 ijiem u nofs ifittxuh il-Travis Walton. Kien hemm search party ta' xi 50 ruħ ifittxuh. Nafx tiftakar. Bil-klieb b'kollox. Bil-klieb eżatt. Iduru lemmu law ġol foresta biex jerok isibuhx. Wara 5 ijiem u nofs oħtur fit-telefonata li u qiegħed ġo xi lana fuel station, għandu xi fuel station instab. U ovvjament irritorna lura mal-familja. Da Travis Walton niftakar minn għalija kien bih l-istorja tiegħu il-National Enquirer minn għalija għal xi $5,000 xi ħaġa kienet.
Nsejt kif kienet eżatt jew tal-kru tiegħu xi $5,000 ħaġa U ġilet ma ħatnu mbagħad. U mbagħad iġġieled ma ħatnu fil-fatt fit-2011 Mike Rogers, wieħed minn sħabu, kien ammetta li kienet hoax. Però meta qala di mbagħad raġa bħal speċi irtiraħħa lura bħal speċi. Kienet xi ħaġa li jew induna li jew qed jagħmel ħsara, jew ħadd iġi kontrih. Imma kien hemm dak l-element li xi ħadd gidbu ngħidlek. U dina rajniha wkoll anke pereżempju f'dik l-istorja ta' Zimbabwe tat-tfal. Illi kien hemm wieħed minn dawn it-tfal li dak iż-żmien kien qal li raw it-tfal l-oħra, u mbagħad eventually by time giddibhom insomma, fatt xi dokumentarju reċenti, anke jien insejx ismu, f'xi dokumentarju reċenti beda jgħid li mu vera xejn. U mbagħad kien hemm min qal li he's a compulsive liar, ġifieri ma meta gideb, dak iż-żmien jew illum. Fimt hemm dak l-element, inti meta inti qed toqgħod fuq. Għandek 60 kontra wieħed. Għandek 60 kontra wieħed, imma għandek 60 kontra wieħed. Bad ħarġet titkellem it-teacher ukoll. Kienet qed tiddilja ma tafu l-istorja kollha tat-teacher. Le, ma nafix. Għax it-teacher mbagħad bdiet issemmi stejjer outlandish li tiġi abducted u ġiet abducted ma nafx kemm il-darba u li jiġuha fil-kamra tas-sodda u ħafna minn dan il-najlu jena tal-fimt. L-istorja flok żammi ta' sober kemm jista' jkun u mbagħad nefħita għal Ġesu Kristu ġifieri. L-inti mbagħad meta inti tibda żejjen li daqshekk l-istorja nibda ngħid il-alla di vera ġifieri. Fimt? Imma dika vera, dika teacher kienet qalet illi mu vera xejn, ma rat xejn, mhux ibiss, kien hemm iktar teachers. Illum il-ġurnata tajt illi vera, ħarġet open li hija vera. L-istorja tal-Linda Napolitano, interessanti. Dina interessanti 1989, dina meta kienet iktar żgħira u kienet iktar xebba. Dila u l-malemħet kienet beda juġaħħam neħera u kella xi ħaġa ġob neħera insomma. U di meta marret għand it-tabib għalula inti kellek surgery meta kont żgħira u di ma tafx li qatt kellha surgery meta kienet żgħira u ġifieri saqsit il-familja ta' surgery ġifieri. U di darba minnhom insomma ġo Manhattan tajt li kienet fit-tlieta ta' filgħodu qamet ħasset isu sensazzjoni bħalma ġieli iħoss kulħadd. Isu ta' xi ħadd qed iħares lejk. U di qalet illi rat figura skeletrika ta' dan l-entità insomma li mbagħad minn entità waħda spiċċaw tlieta. Fil-fatt hemm pittura naflet fajta. Dal-każ kien magħruf ħafna bħala alien abduction of the century insomma hekk sejħulu. U din insomma tajt li din il-kreatura diskrivita bajnejn suwed, skeletrika, rqiqa, daw dejjem irqaq, ma nafx għalfejn. Insomma qas ikollhom organi interni ma nafx kultant nibda ngħid stick figure qishom. U di telepatikament samatu jgħidilha shut up insomma. Bħalma qal il-fantasma l-Antoine. Di tiftakar illi kella isu plastik fuq wiċċa, anke Travis Walton illi ma setax tinqala minna, li di f'daqqa waħda isu mhux neħħewiela ma issa sparixxiet minn fuq issa dabet minn fuq tajt. U di meta ġiet abducted insomma tajt illi għaddit minn ġol ħajt ma dawn it-tlet entitajiet taret, ġidi taret tajt. Għaddit minn ġol ħajt jew minn ġo tieqa u bdiet tara anki l-karozzi taħta ġifieri ġo Manhattan tara karozzi għaddejjin u tara dwal tas-city ġifieri. Di qalet illi rat juttejri ġifieri rat Kraft dal-UFO ħeċ tinfetaħ. Again, ħeċ tinfetaħ. Jekk għadda minn ġol ħajt. Għaddet minn ġol ħajt għax ma għaddewix mela fimt. Għax imbagħad inti tibda tilagħba tal-avukat tax-xitan, tibda tajt mela sewwa minn ġo ħajt. Fimt, bricks, whatever, għaddewa. Anki dawk ma kienux kapaċi għadduha minn ġol. Anki dawk iż-żewġ uffiċjali.
Dawk iż-żewġ Li uffiċjali. kien hemm jaraw isfel. Li ġiet trasparenti. Ma kienx hemm żewġ uffiċjali. Rawa ħirġa minn ġod tieqa. Mhux di, ta' mhux tal-Inda Napoletano. Mhux l-istess di? Le, mhux l-istess, mhux l-istess każ. Mhux l-istess każ? Dakka kien hemm dak il-każ sejt isimha. Dawk iż-żewġ uffiċjali kienu qegħdin għassa kienu qed jistennew wieħed senator li kien qed tambari xi waħda ngħidu hekk għax kien miżżewweġ u tipo Mallu ma bdew ħarġu jitkellmu, mbagħad ħarġu jitkellmu, mbagħad bdew jistaqsuhom ma xiex kienu qegħdin hemmhekk. Dik l-istorja ta' min. Eżatt bħal di ta'. Iju, hemm ħafna stejjer simili. Hemm ħafna stejjer simili. Dina tajt li insomma kellha missing time ta' xi satej insomma li di sabet ruħha fis-sodda fil-5 ta' filgħodu. U dan il-każ tagħha kien segwi ħafna Bat Hopkins. Bat Hopkins, ejwa. Dana wieħed minn dawk bħal huwa John Mack li ħan nitkellmu fuq iktar il-qoddim. Bat Hopkins kellu l-esperjenza tiegħu. Dak hemm Mike Leland, John Mack u Bat Hopkins. Dak kienu tlieta li huma kienu intervistaw ħafna nies illi issa nidħlu fija. Ma John Mack ma kellux esperjenzi. Le, John Mack ma kellux esperjenzi. Bat Hopkins huwa esperjenza tiegħu. Oħtu wkoll. Eżatt, oħtu. Għax dak jirrakkonta li kienu qegħdin barra jilagħbu u somehow jisufriża kollox. Aha. Semma ħafna di tal-freezing of time. U mbagħad reġgħu ġew kif kienu eżatt wara qabel l-abduction insomma. Ma nafx hekk tiftakar ta' David Polaitas. Missing 411. Missing 411 di UFO. Connection. Ma dak l-unika kas Trump, vera Trump, l'unika kas li għandu huwa ta' Ziggy Adamski. Ta' ħadd iżjed. Ġifieri m'hemmx każijiet oħra li huma strambi. Għandu dak il-kas tal-kaċċatur. Le. Hemm ħafna fatturi. Il-kaċċatur għal raċerfa mar jisparala u friżat. Għalla kull bullet laqtet xi ħaġa trasparenti. Hemm ħafna things. There are many things at play. L-unika kas Trump huwa ta' Ziggy Adamski li ma ġarax l-Amerika ovvjament, dak l-Ingilterra ġara. Huwa vera Trump dak. Dak l-unika kas li vera għalli kurjużità jiena. Għax il-mod ta' kif sabu l-Ziggy Adamski. Dak kien hemm pile tal-kowl u sabuh mejjed fuq u ma kienx imċappas. Bil-kowl. Allura, inti jekk ħatitla sehem fuq, ħatqanqal it-trab ukoll biżżejjed. U anke tersaq leħ. Mhux hekk. Maħżam faħma fidejh. Miżbiċċa ċarkow tal-barbecue demel issi. Tafx ma semmejx. Forsi n-nies ikunu jridu jirriċerkaw ukoll fuq għax anki pasport Magonja tissemma ħafna. Fl-istejjer tal-feris għandikun xi darba semmejta xi darba oħra. Daw il-feris dejjem kienu jtuhom biskit, wafer. Għax huma jsejħula wafer. L-Amerikani jsejħula biskit, l-Irlanda u l-Ingliżi jsejħula wafer. Li di bażikament din il-wafer kienet qisha ituwielhom biex ishom ħajtek jidħlu ġo realm tagħhom. Hemm każ ieħor li tissemma ta' David Polaitas illi kien hemm dan l-alien illi taħ pinnoli, qishom pinnoli, tablets. Anki. U belaħħom. Arenti jekkux għasek itihom li t-tabib ma niblaħħom, jien naħseb wara jġib qasu bniedem itihom ma niblaħħom. semmu l-blueberries u. Il-blueberries dak li qed insemmi huma kollha l-istejjer tal-feris. Jiġifieri imma hemm mara lik minn l-istejjer tal-feris għall-istejjer tal-alien abductions. Issa tajli bħalma nitkellmu s-soltu ngħidu rajt illum nsejħulhom aliens. 50 sena ilu konna nsejħulhom demons. 100 sena ilu jew 200 sena ilu konna nsejħulhom fairies. Qabel konna nsejħulhom gods. Fimt? Ġifieri bħalma ngħidu s-soltu dawn jidhru taħt sembjanzi differenti għall-era li jkunu qegħdin jidhru fiha. Irtuhom konnotazzjoni għal dak li jkun. Għal dak iż-żmien, proset, eżatt. Għanna xie mistoqqa, raħħenti għax minix bieġat naraħħa. Raset pal dajem sajan, tixraq. Isna ġiġrawlon. Darba rajt fuq wahda li għalet li kella relazzjoni ma' alien u li anki, warrej, dik ta' xara. Tat-Taljana.
li kella ħafna tfal u hekk. Aborti. Taljana, dik hemm każ interessanti. Imma isma' jista' jkun hemm in-nisa jista' jkollhom false pregnancy jgħidulhom, jiġifieri anke klieb jkollhom. Dina hija dika vera, imma dina leta din it-tobba kienu qalula inti kellek aborti, ġifieri dik kienet pregnant vera, dit-Taljana sejt isimha. Imma jekk tisma' l-istorja tagħha tant hija u tlendix. Ejwa. Aqqas naħseb Steven Spielberg ma kien kapaċi jikteb storja bħal dik. Qed insemmi Steven Spielberg pereżempju, ħansemmi film Close Encounters of the Third Kind. Ejwa, dak interessanti. Dak huwa maħdum fuq storja conspiracy theory ta' Project Serpo. Il-gvern Amerikan għamel deal ma' dawn l-alien, ma nafx kif. Fi żmien Eisenhower. Ma nafx kif tista' tagħmel deal magħhom dak hux tiffirma kuntratt ma nafx, ma nistax nifhimha. Għax dawn da tinsiex. Dek jiena mela jiena Arwin. Qegħdin ġol foresta jiena u inti u jiena Arwin. Sewwa. U inti mimli armi u imbarazz, inti avvanzat ħafna iktar minni. Kif tista' tagħmel deal miegħi meta inti tagħtas li ġib nitrab? Kif nista' niġi ngħidlek le sajan? Niffirmaw karta jiena u inti. Da jiġifieri qed tagħmel kuntratt ma' xi ħaġa ma' alien entità għajdlu li trid extraterrestrial. Kif qed tagħmlu dan id-deal? Jista' jkun hemm xi encounters imma di tal-abductions vera jkunu vera far-fetched, Far-fetched, pereżempju di ta' Project Serpo. Qed insemmija ħalli n-nies ovvju ma noqgħodx nidħol. Ma nafx għalfejn it-tifla tat-tifla tiegħu ħarġet tgħid li huwa vera. Mhux anki jien nista' ngħid li hija vera. Fimt, da kollox huma conspiracy theories li fil-verità laqas nafu jista' jkun hemm xi ħaġa vera fiha ta'. Jiena naħseb illi kultant jiġu distorted ħafna daw ċertu stejjer. Di Project Serpo insomma kien sar deal fi żmien Eisenhower illi aħna nibatulhom jew nibatulhom in-niesa u nħalluhom jabdaktjaw in-nies. Catch and release. Mela isna ħowta u isna din ġo pond. U ma jtuna t-teknoloġija. Ma nafx egen qed insemmu għax huma stejjer interessanti, però egen jiena li hija personali ngħid li huma ħafna farfetched. Hawnhekk għandi preparajt slide żgħira fuq John Mack. Da kien psikjatra, head of department tal-psychiatry ta' Harvard, insomma, Medical School. Kien attiv bejn 1977 u 2004. Darbaħ Pulitzer Prize għax kien kiteb biografija A Prince of Our Disorder, insomma, biografija ta' uffiċjal Ingliż T.A. Lawrence, insomma. He was not the man in the street. So, għadana mux jien, jew inti tal-ħobs. Dan fil-1990, jew throughout il-1990, kien intervista 200 persuna. Oltre iktar minn 200 persuna, insomma. Illi dan, għall-ewwel kien xettiku, ovvjament ħaseb illi kienet xi ħaġa mentali, kienet xi ħaġa psikoloġika, però eventually meta beda jara ħafna stejjer simili ta' nies illi ma jafux il-xurxin li jgħixu f'postijiet ġifieri distanti ħafna minn xurxin. Kizmin ma kienx hawn l-internet u bħalma illum mobile naqbad inċempel sajjan u ngħidlu storja u sajjan toġbu l-istorja imur jgħidha bħali jew jieħu spunti minn tiegħi jew jitfaħħa post. Fimt, jew jitfaħħa post. Eżatt, dik oħra. Dak iż-żmien ma kienx hawn Facebook, ma kienx hawn social media su dal-imbarazz. Alla bħal speċi inti qed nitkellmu fuq 200 ruħ, li dawn il-200 ruħ qed isemmu kif tajt inti kif tajda key points, eżatt. Key points illi huma simili jekk mhumiex identiċi, kważi identiċi għal kollox. Pereżempju. Kompli. Le, għajt. Għax notajt ħaġa f'dawl li abductions jisom qed jerġgħu jgħixu l-ewwel memorja tagħhom. Jiġifieri meta toħroġ minn ġol saqlhom u qed tara t-tobba bil-dawl fuqhom u qed tara 3 figuri. Semmija di ġommek. Għalhekk da jiġifieri so l-istess repercussion. Waħda mill-ikbar biżgħat naħseb jiena li tkun rieqet inti jekk tkun rieqet inti li jidħol xi ħadd fuqek. Mhux. Fimt, għax inti qiegħed f'mument vulnerabbli ħafna.
li inti qiegħed bajnejk magħluqejn, fimt? Għalhekk tajb iżomm il-klip. Eżatt, mhux klip biss. Għalhekk eżempju naf ġeneralment daw li kollhom l-alien abductions ma jkollhomx pets. Per eżempju, dik xi ħaġa interessanti li qed tajt tal-pets. Hemm ħafna nies li jgħidulek illi l-tates they ward them off, ġifieri jibżaw minnhom dawn l-alieni. Li kien hemm dawn l-abductees li qalu meta ġabu qattus ma baqgħux jabdaktijawhom. Jew nkella inti taf. Forsi għalhekk qatt ma abdaktijawhom. Eżempju taf għal xi musulmani ma jżommux il-klip id-dar. Għax ma jidħlux l-anġli. Allaħwa. Interessanti. Ta' tesorrajt il-klip le. Naf li l-musulman il-klip ma tantx iħobbuhom. Mhux ma tantx iħobbuhom, iżommuhom ma jpettjawhomx. Salajva tagħhom għax ikun fiha mikrobi u ħabba l-anġli ma jżommux id-dar għax l-anġli ma jkunx jista' jidħol id-dar. Għal-ġinn jista' jidħol imma l-anġlu le. L-istorja tal-ġinn għax il-musulmani taf li jemnu bil-ġinn, huma ma jgħidux li l-ġinn huwa demon ta' evil. Le, tajjeb u mill-ħażin. Ġin ħarami u ġin dana u raħmani. Raħmani, eżatt, diki. Dan somma John Mack meta bda jintervista għal daw in-nies kollha qishom kienu jesperjenzaw l-istess. U għal-bidu beda jgħid din hija xi ħaġa psikoloġika, però mbagħad spiċċa jemmen. U li qal, per eżempju, intervista interessanti tiegħu jekk dak hawn tfittxuha sebuha, interessanti ħafna li da jgħid illi hemm element spiritwali fiha di tal-abductions, illi dawn l-spiritual entities, dawn ħanajdulhom hekk entitajiet fimt li ġejja minn dimensjoni oħra, qegħdin jieħdu physical form biex ovvjament jinteraktjaw mal-bniedem. Għax u kien għalek għal meta l-univers jew the source jew għall-għajdlu literate jew the spirit world jew the spirit beings qed jipprova jwassallek messaġġ u inti qed tinjoraħ, l-unika mod li kif jista' jasal għandek hija b'mod materjali, mod fiżiku. Allura u għalhekk iħobb isemmi jgħid illi this phenomena it's both psychological, spiritual, għajdala literate qed issir fil-moħħ jew in a realm li mhuwiex materjali bħal tagħna imma wkoll in the physical world. Dik hija interessanti. Taf dik it-teorija tal-kons. Tal-kons le. Ġifieri jekk inti mhix dritt sewwa u għaddej bejn dawn żewġ il-kons. Hemm inti mbagħad ma tibdix tobdi l-kons, tibda tmur dvija barra mill-kons. Allura inti biex jerġa' jitfa' kontrek, jekk inti pereżempju għandek xi ħaġa sabiħa ħajja f'din id-dinja u qed titgawdiha, fimt? Jaf dik inaħħielek joħodilek biex inti jgħidlek isma' biex tgħaddim hemmhekk. Erġa' mur lura on track. Alright. Mhux tal-kons naf. Bħalma ngħidlek is-soltu dik li nemmen jiena the law of attraction li inti kollok ma ħobx nsejjaħlu destin, li inti kollok destination f'ħajtek li inti kollok xi ħaġa li you are meant to do or you are meant to be, anzi iktar minn to do. U isu ħanajtek l-univers, ħanajdulu hekk jew the source jitfak dejjem inti għandek dik il-free will li għandek l-option li tażel. Li mbagħad jekk taqbad it-triq mhux il-ħażina, mek taqbad it-triq illi mhux ħatwaslek għal dik id-destination along the way ħassib it-Taljani jgħidulu bivio. Bivio, li inti tarġa' ssib furketta oħra fit-triq biex jarġa' jitfak in-naħa l-oħra. U mbagħad stalik li tażilha. Però again kif qed tgħid inti jekk tibqa' inti għaxaw l-lum New Age jgħidu l-spirit guides u mu spirit guides. Illi daw l-spirit guides iġġaluk tagħmel tgħaddi minn dik it-triq kif għattinti dik tal-kons billi joħodlok xi ħaġa biex inti ġalek it has to make you uncomfortable biex inti tiċċaqlaq. Eżatt. Fimt? Għaddejt ħafna minna di f'ħajtin. Ħaġa oħra li ngħidlek.
John McKina interroga dawk it-tfal kien ħadulhom l-interviews ta' Ruwe Zimbabwe. Eżatt. Spejjeż minn butu dak mar. Mela, hemm 3 it-tfal minnhom li għadhom jesperjenzaw, ma nafx jekk rajtix. Waħda mill-trim u tnejn l-oħra nsejt x'isimhom. Hemm dak id-dokumentarju ta' x'ismu. ta' Mhux ta' James Fox tal-ieħor. Ta' James Fox bħala. Le, hemm dokumentarju ieħor. Li ta' James Fox minn għalija rajta jien. Li kien li baqgħu jesperjenzaw. Aħna ngħidu la hitchhiker effect. Hitchhiker effect hija xi ħaġa oħra. Xi ħaġa oħra rajt. Hitchhiker effect huwa xi ħaġa insomma hemm esperjenza ħewwija. Għax jista' jkun huwa parasite, jiġifieri parasite huwa dak li jeħel miegħek. Jeħel miegħek imma qiegħed hemm xi ħaġa, jiġifieri l-istess ħaġa tal-kons. Però innu ta' ħaġa sajan. Meta nitkellmu fuq demons, nitkellmu fuq fairies, daw tip ta' entitajiet tal-fantazija, tal-fantazija, li huma ħanajtek mhumiex tar-realm tagħna, tad-dinja tagħna. Ma tinnotax li hemm correlation bejn dak li jagħmel demon, x'jiġri demon, x'jagħmel angel, x'jagħmel fairy. Ħantik eżempju, mela fil-Vjetnam hemm dak li jsejħulhom the ghost people. The ghost people, Issa, jekk itmur fl-Amazzonia, sawa, hemm dawk li jsejħulhom bil-lingwa tagħhom the shadow beings. Mela x'hemm tiġri. Qed jaraw l-istess ħaġa u qed huwa isem huma. Imma jekk toqgħod tara l-istess imbagħad isemmu id-dwal. Mela x'jiġri, mela l-ewwel huma jisimgħu daw il-beings jaraw daw ix-shadows. Jisimgħu dawk il-ħsejjes ta' mekkaniċi u thunder. Mekkaniċi l-iktar u screeches. Ma anke di tal-screeches, fairies, jekk taqra l-istejjer tal-pasport Magonja. Eżatt. Ma ristax insemmi. Mhux pasport Magonja biss, hemm ħafna stejjer, ġifieri jekk taqra l-folklore Irlandiż tal-Irlanda. Il-fairies jisejħulhom face, F-A-E, F-A-Y. Jew bħal tal-cutlery. Sejs tal-cutlery wkoll. Jisimgħu ħsejjes pereżempju, anke nisimgħu li pereżempju fairy tajjatlek, jew tkantalek, jew mużika, da dejjem hemm dik il-correlation bejn stejjer tal-fairies, stejjer tal-aliens, stejjer għalhekk dejjem ngħid jien illi nemmen illi dal-fenomenu li jiena ovvjament nemmen bih tal-UFOs ovvjament u aliens, imma huwa l-istess fenomenu li qed jidher throughout the years b'mod differenti. U mbagħad stali għax jista' jkunu projections ġo moħħok. U minn għalija l-slide li jmiss. Eżatt. Sarta. Per eżempju, qed taraħ di semmija ħafna Mike Leland. Li ħafna minn daw l-intervista dejjem isemmu Owls, The Owls. Fil-fatt The Owls f'The Fourth Kind fil-film. Amma dak kastja. Le, alright, irrid ngħidha lil-nies għax ħafna nies kienu jagħmlu li dak li qed tara huwa found footage. Jew mhux found footage huwa vera. Dak huwa kollu x'ismu kollu. Hoax. Mhux hoax, huwa film. Ma nafx fejn promotjawh. Ma pereżempju dik it-tabiba qatt ma eżistiet ġo l-Alaska u kollu ġifieri. Imma ovvjament din hija bħal tiftakru The Blair Witch Project? Ejwa. Għallu li sabu found footage u ħafna minn dawk l-erba ġuventu tfajla u ġuventu għadhom missing kien vera xejn. Imma mbagħad ta' x'ġara tal-Blair Witch Project li l-istorja vera minsija u minn floka ġiet irreplace dik hemm leġenda ta' The Blair Witch Project, ma rridx nidħol fiha, ma dik hemm leġenda. Imma le nistgħu nifhmha. Għalhekk fuqha. Għax inti l-ewwel ma beda b'kelb iswed l-istorja propja, u mbagħad ġara l-missier esperjenza dil ħaġa tal-kelb iswed li spara lejn il-kelb l-iswed u fejn kien hemm dal-kelb iswed ma kienx hemm indentation, jiġifieri daqs li kieku ma kien hemm xejn. Issa kien mhux hekk nafu l-istorja. Mela, hekk qiegħda l-istorja, issa nibgħatielek. X'ġara? Daw tfal u mbagħad it-tfal tiegħu bdew jesperjenzaw Nox, cutlery, ħsejjes mekkaniċi li dak iż-żmien attribuxxi bħal tiftakarhom kienu jdawru biex inafħu il-ħadid kellhom dak il-mekkaniżmu. Fim? Kienu jattribuxxu l-istess ħoss
ta' dak il-blower li kien ikessaħ li naffaħ il-fjamma. Il-fjamma tal-forġ. Kienet jitrobbuxxu l-istess ħoss ma' dak li kienu qed jisimgħu John Off's kampanja. Issa mbagħad għandek mbagħad spiċċaw li tfal bdew jesperjenzaw lucid dreams li kienu qed jaraw figura ta' mara paled. Imma l-istorja oriġinali propja kien hemm villaġġ jismu Burkittsville. L-lum il-ġurnata sar jismu Blair. Le, mux għall-istess storja, nitkellmu, s-sana batjelek. Għatlek ta' The Blair Witch Project, għatlek li mux nafa l-istorja. S-sana batjelek. Għadak pro marċ ġiveri dak missala għadin nitkellmu fuq, forse nist-interessa xom u għol. Dak kien hemm villaġġ jismu Burkittsville u dak iż-żmien kien ħafna Kristjan insomma dan il-villaġġ. U taf inti ħafna minn mara dak iż-żmien jekk tilbes l-iswed ikollha qattus kienet herbalist, imma inti saħħara. Fimt? U dik kien hemm din il-persuna insomma li kienet xebba kellha qattus, kienet tagħmel x'jgħidu mediċina bil-herbs. Herbalism insomma. U dik kienet tagħmel mediċina minn dawn il-herbs. Mill-ewwel qalu li kienet saħħara. Ġara kien hemm xi tfal li ntilfu li bdew waħlu fiha li mbagħad dawn it-tfal irritornaw ma kienu ġast intilfu ġol foresta. U di jgħidu skont il-leġenda li din ġoġġa dan il-post Burkittsville rabtuha ma' siġra floli u ħallew hemmhekk u kielu għal crows u hekk insomma. U jgħidu l-ispirtu tagħha kien imur jabdaktja il dawn it-tfal. U skont il-leġenda jgħidlek li f'dan il-post ma nafx kemm il-mit tifel u tifla sparixxew insomma ġew abducted. Ma jiena kont ħalt f'dil biċċa tax-xogħol tal-Blair Witch għax il-kelb jissemma dejjem meta jkun hemm l-skinwalker. Ġifieri. Qatt ma smajta l-istorja tal-kelb. Batieles interessanti. Per eżempju da Mike Leland da kien ħareġ ktieb interessanti ħafna Stories from the Messengers. Dana jiddeskri fil-fatt dik l-screenshot li għandi hemmhekk qiegħed bil-headphones daka fuq ta' Danny Jones, proset. Concrete Podcast. Eżatt, The Concrete Podcast. Għal min jixtieq jisma' l-intervista fuq il-paġna kont ixxerjajtu wkoll dan il-podcast. Vera interessanti. Twila dik. Dan insomma ovvjament l-ipotezi hija li daw in-nies jesperjenzaw sleep paralysis, dik li aħna bil-Malti nsejħula ħeddiela. Ma nafx hekk qatt esperjenzajta. Ejja mela. Jien esperjenzajta kemm il-darba ġifieri. Meta nikol ħafna Southern Fry u affarijiet xaħmijiet il-gallbladder. Tħossu qisu għandek fil-fatt. Ma nkunx nista' fl-slide li jmiss hemm xaboġi ħawek ma nkunx nista' nqum iktar qudiem di. Dan huma żewġ pitturi. Insejċ ismu l-autur. Ejwa. Da kien jisimhom The Nightmare insomma. Da tal-istess pittur, l-istess artist. Moħra. Hemm ħafna. Da li jissejjaħ bil-Malti aħna ngħidula l-ħaddiela. Ġo Scotland u ġo Ireland jgħidula The Old Hawk Syndrome insomma. Li inti tħoss qisu għandek weight fuq sidrek. L-istorja hija li dan insomma hemm dil-entità li huwa għandek il-verżjoni maskili u l-verżjoni femminili li wieħed jgħidulu inkubus, ir-raġel u l-mara hija sukkubus. Li ġeneralment il-mara hija dejjem tieħu sembjanzi sbieħ biex ovvjament tisseduċi ir-raġel mal-lejl insomma. Ma nafx hekk slide oħra Mirko naħseb. Ejwa hawnhekk. Da bażikament hawnhekk il-listijajt naqra hypothesis tal-jen abductions xistaw ikunu u xi rapportaw anke ħafna minn nies. Xi ħaġa interessanti illi smajta kemm il-darba u anke David Polaitas semmija wkoll u anke Tom DeLonge kien semmija li 70% tal-abductees huma Rh negative blood u ħafna minnhom huma Ġermaniżi. Ta' German Connection. Ta' German Connection. Dika kienet vera interessanti għax meta tibda tisma' l-istejjer u tibda tajt da inti ovvjament inti qed tieħu sempil ta' nies li huma abductees.
Ġenti, mhux qed nitkellmu fuq il-popolazzjoni tad-dinja kollha, imma jekk hemm pereżempju 10,000 ruħ, 70% minnhom, 69% minnhom huma RH negative li huwa dak id-demm li rari ħafna illi inti tista' tieħel kulħadd imma inti tittieħu RH negative bil-fors. Anke low. Low ukoll so low RH negative. Le. Mela. Għandek low negative. Low negative RH negative dak. Low negative full RH negative. Le, differenti. Low negative issibu. Mhux daqshekk rari. Inti għandek il-B minus. Il-B negative. B negative huwa l-iktar wieħed rari li tista' ssib. Mbagħad għandek l-RH. Mbagħad teqpa' nieżel. Low jieċ msejt fl-imma post low negative. Imma low negative tista' tagħti l-kulħadd hemm inti minn ikun jgħidu li huwa d-demm oriġinali tal-bniedem. Issa le, l-RH. Fatt jgħidu the blood of God's blood. L-RH hemm għax titħalt fiha. L-RH xi 8% minnhom minn daw tal-RH negative m'għandhomx 3-way valve system fil-qalb tagħhom, m'għandhom 2-way valve system bħal reptiles. Alright. Jiġifieri primittiv. Huwa demm antik. Demm antik, eżatt. U jkollhom il-pajnida l-grand tkun minn għalija xi 20% iktar. Iktar. Fil-fatt dik wkoll li jsibu li kollhom ċertu parti tal-moħħ li tkun ikbar. Ikbar. Insomma, hemm anke pereżempju serial killers illum saru jafu li meta jagħmlu sken ta' moħħhom, isibulhom il-parti tan-nofs ta' moħħhom, se jisem eżatt, hija kbira. Issja? Ejja, naħseb għandna xi mistoqsija u Mirko. Għandna xi mistoqsija mi? Biex ma nafx. Ejd li naqra mir. Mela. Alright. Ma fimtix. Ma fimtix laqas jena. Di tal-awls, per eżempju, di ħafna minn nies jesperjenzaw, anzi under hypnotic regression jgħidu li jaraw awls. Issa da Mike Leland jgħid, ma naqra iktar farfetched iktar di, li dawn l-abductees jesperjenzaw li jaraw l-awls wara l-abduction. Issa l-awls aħna nafu li throughout history dan huma l-messengers l-awls. So huma l-messaġġiera ta' bejn l-allat, fatt fil-Greċja l-allat Greki kienu jużaw l-awls biex waslu l-messaġġ l-allat man-nies. Ħantik eżempju oħra. Sewwa. Qabel ma konx nagħti kasom it-Twizy, bħal mandu it-Twizy bħal mandu Mirko. Twizy x'inhu? Il-karozza ta' Mirko dik li spaceship. Sewwa. Issa per eżempju qed nara ħafna minnhom. Mhux bil-fors. Għalhekk moħħok fiha. Le għax isa moħħok imbagħad jibda tara Twizy. Ara Twizy. Fim ċerit ngħidlek jiġifieri daw dak iż-żmien kien komuni li tara kokka. Allura tipo. Ħasaqsi xi ħaġa lin-nies. Kemm hawn minnkom illi tesperjenzaw tħarsu lejn il-ħin u ssibuh 11-11. Interessanti. Jien naraħ 4-5 darbit kull jum żgur 11-11. Għal-bidu kon ngħid 11-11 x'inhu. Għal-bidu 10 snin ilu. Mbagħad ovvjament tibda taqraw dak fitxu fuqha di tal-11-11. Żgur li hawn ħafna nies li jaraw 11-11. 1645. 1645 tara 11-11 nara ħafna. 11-11, 1-1-1 u 3-3-3. Inqum per eżempju fit 3 nofs u 3 minuti. Ta' fil-ħodu. Mhux ħarajlek kull lejl imma minn sabatijin fil-ġimgħa ġifieri nqum 4 darbiet żgur fit 3 nofs u 3 minuti. U ġieli jqajjimni l-qattus mhux għax jiena inqum il-biological clock tiegħi jqajjimni. Fimt għax dan inti jista' jkollok biological clock ukoll li jqajmek. Bħal jiena fis-6 ta' filgħodu kull jum inqum. Jien norqod mis-7 sal-10. Bum. Għas jekk kont tħall daħna mal-lejl fis-6 ta' filgħodu nqum jien. 3 sigħat ostja mbagħad norqod wara l-offsinar. Ma kemm hawn nies illi jaraw 11-11. Ħafna nies jistaqsu għaliex naraħ ħafna. Nirċevi email, ġeneralment tkun email importanti 11-11. Nirċevi WhatsApp message u jien naf Teams 11-11. U ġeneralment il-messaġġ ikun xi ħaġa interessanti. Fimt? Be aware tagħhom dawn il-messaġġi. Messengers. Il-profeti tista' tqelleb Mirko ta'. Il-profeti messaġġiera kienu? Mhux messaġġiera. Right. Il-famuż Roger Lear li dan it-tabib li
kien minn Kalifornja li dan jgħid li ħafna nies marru għandu għax ikollhom implants. Għax anke l-implants huma xi ħaġa tema rikorrenti ħafna fl-alien abductions. Semmejna tal-Linda Napolitano li l-ewwel mandunat li kellha xi ħaġa ġom neħra. Darbtejn tista' tara kuljum 11-11 le, tista' taraħ kemm il-darba 11-11. Jekk tirċivi email u taqraħħa fis-satej ta' filgħodu jew fit-tlieta ta' filgħodu u tkun irċevejt 11-11 ġorta rajtu. Semaj 23-11 tara ta' filgħaxija, mhux 11-11 sakemm ma jkollok xarloġġ. U dan insomma Roger Lear dana neħħa ħafna implants insomma jgħid. Ħafna minnhom pereżempju wieħed każ partikolari huwa li neħħa spiral su forma ta' wajjer. Illi da ma jafx kif daħal ġo l-ġisem tal-bniedem għax m'hemmx entratura. Fimt? Issa, ma dik ma tantx da għax eżempju jenna fl-aħħar darba bdejt nara jagħmlu implant, għandna daħlu l-implant ta' xi ħaġa oħra ġifieri. Rridu jdaħluha x'imkien hawnhekk u daħlu ilha minn wara. U timxilek ġol ġisem. U jmexxuha ġifieri. Le mhux hekk. Le ma da ovvjament ikun għamel eżami tal. Naf li Roger Lear kien daħal ħafna. Ejja, fil-fatt hemm dokumentarju ta' Jeremy Corbell, Patient 17. Patient 17 bażikament huwa n-numru tal-pazjent li mar għandu li wera wiċċu u ħasem fid-dokumentarju insomma li dan qal li kellu implant ġo saqajh. Ma nafx kemm l-implant kellu. Kellu alien encounter. Issa pereżempju oħra di tal-implants. Jgħidulek tracking devices. Tracking devices ngħid jien daqshekk sofistikati daw li jridu jimpjantawlek implant biex isebuk. Fimt? Meta daw kapaċi jgħaddu minn ġol ħajt u jagħmlu daw l-affarijiet kollha jekk kienu ma xi ħaġa spiritwali on a non-physical level. Jiena naraħħa li bla sens li inti tagħmel implant. Fimt ġob bniedem illi di eventually b'sempliċement X-ray ħataqbada, ħassiba, għax hemm min jgħid illi anki jgħaddi mill-airport jaqbad id-doqlu, pereżempju. Fimt? Jien darba minnhom smajt storja kienet tad-daħ. Da kien jgħid illi kien imur dejjem ġol airport so jdoqlu il-di, kienu jneżżawh. Mhux għarwien imma jneżżawh. Da kien ilu bl-istess żarbun żmien. Da waħlet l-sticker minn dawk tal-barko ta' ġo ħwiena daw biex ma jisirqux. U kull darba kien jgħadda minn ġol airport kienet iddoqlu. Xi ħaġa kienet l-istorja. Jiġifieri fil-verità daw ma jistgħu jkunu ħajdulhom hekk. Jekk ikollok implant ġo snienek għaddoqlok ukoll. Le, l-ħares. Ikollok implant? Implant daw li għattajt tal-vejt, nimmaġina. Ġifieri. Naħseb tittajdilhom ukoll anke pacemaker. Anki kollok xi boldiet x'imkien wara xi accident doqqu. Ġifieri. Da Roger Lear kien kiteb dak il-ktieb The Aliens with the Scalpel insomma. Naraw ħafna wkoll pereżempju każijiet bħal dik scoop marks with a shape, di bħal dik li rajna jiena u inti di persuna naħseb tgħixaw Malta, mhijiex Maltija, ma ġenwina tidher dik il-persuna. Ma nafx taqbad nagħmel biha l-istorja. Ngħidlek il-verità, semmejnija l-aħħar darba kif kienet interessanti dik il-persuna li tqajna magħha ngħidlek il-verità. Hemm persuna oħra wkoll ta' ma nafx questionable ħaġa ħafna. Pereżempju xi ħaġa li staqsew ħafna anke l-aħħar darba, jekk qatt kien hawn każijiet ta' abduction saw Malta, jiena qatt ma smajt ġifieri għandna dak is-soldat li nafuh jena u inti. Dak għandna far-fetched. Ma rridux jieħu għalih imma una far-fetched. Fimni. Mbagħad kien hemm oħra bagħtet li wkoll li kellha esperjenza u naf ieħor li kellu għandu joħlom dil-ħolma u dejjem jirrepeti dil-ħolma, ġifieri dejjem joħlom l-istess ħolma. Jien għamilt snin noħlom l-istess ħolma. Snin kbar għamilt, bis-seritat ngħidlek noħlom l-istess ħolma, ġifieri nsemmilek il-post fejn noħlom, bid-dettalji nsemmijilek. Ma jfissirx li ħaġġejt abdaktit imma waqaft noħlom din il-ħolma, imma għamilt snin minn tifel ġifieri sakemm kbirt. Noħlom l-istess ħolma u eżatt bil-ħoss sarriħa inxom, ġol ħolma sarriħa u nismaqtates jikbu nara l-ilma statwi taħt il-baħar, per eżempju, għalqa mimlija qamħ.
nidħol ġo Manuel Island per eżempju, qed insemmilek daw id-dettalji. Ta' taf kemm il-darba ħlomta, nassigurak il-ħlomta mid-darba żgur din il-ħolma. Waħda waqft noħlomha, ma jfissirx li għax jiena ġejt abducted jew xi ħaġa. Fimt, jista' jkun kelli xi ħaġa kienet tinkwetani. Fimt, per eżempju jien darba kont għamilt perjodu qasir. Noħlom l-istess ħolma kull lejl. Li qiegħed ġo kamra bla twieqi u bla bibien. U darba kelli persuna kien ħabib tiegħi, kien kollega tiegħi, u kien jinterpreta l-ħolm insomma, u darba minnhom ma nafx konna din neħdu xi bela kafè u npejpu sigarettu għattielu insomma. Ħares lejja bis-serjetà kollha qalli inti taf x'għandek qalli inti għandek problema. Qalli għadek ma sibx is-soluzzjoni tagħha qalli. Di recurring dream ġifieri kif qegħdin ngħidu. Qalli sib is-soluzzjoni tagħha, qalli jew hu action fuqha qalli din il-problema li għandek. Qalli u tara qalli kif ma tibqax toħlomha. Jien kon nafx beda jdejjaqni. Irrid nieħu deċiżjoni fajti meta ħatta il-ħolma li kien imiss ħlomt li nara sellun u nara tieqa floli. Assa. Ħrix minn ġodin it-tieqa u ma ħlomtix iżjed minn dik nhar l-għaw, dat insemmilek nafx 20 sena ilu. L-istess bħal dik l-istorja ta' bniedem li kien joħlom l-istess li kien jiġġo kamra hekk u mbagħad kien hemm anġlu fl-aħħar fetaħlu kif solva l-problema. Il-moħħak jinterpretom sajjan daw l-affarijiet. Unezzilu ħabel l-anġlu. Issa jena semmi ma nafix din l-istorja tajt. Di rajt sellum. Interessanti. Ġol ħolma. L-istess. Recurring dream. Ma jfissirx li għax jena diġrat vera, ġo moħħi ġrat. Mind you, dak li jiġri ġo moħħok għalik huwa reali. Fimt? Per eżempju, jgħidu tista' tmut waqt ħolma. Tkun qed toħlom ikrax. Ma nafx. Sonnambulizm per eżempju storja oħra, jiena naf stejjer ta' nies li anke saqgħu karozza riqdin. Ma rridx ngħid ġifieri dettalji, imma saqgħu karozza riqdin. Ejja. U naf persuna oħra li ħareġ bis-center bil-qalzitta taħt ġifieri fuq spaltu. Mal-lejl. Ejja, kien rieqed. Sajli Alla ħares attinti, tkun sonnambulu. Fimt? U jimma mintiex di l-istorja, ma meta fittiex jgħajlek in extreme cases they can even drive a car. Ġidi fitxuha fuq l-internet, jgħajlek vekar jinnaf persuna li di saqet mid-dar tagħha lant id-dar tal-tfajla tiegħu kif wasal qudiem il-bib tad-dar. Stembaħ. Astja. U qed jikkwestjonja lilu nnifsu kif spiċċa. Mhux kif spiċċem, hekk wassal jiex it-tfajla tiegħu u raqatem u beda jibża jqum joħroġ minn ġol karozza jħabbat lill-omma u l-missiera xi werwierhom. Taf dik l-istorja ta' dak il-Franċiż li kien detective dal-Franċiż u kien xi 1904 xi ħaġa hekk. Kien qed jinvestiga każ ġo post ġo Franza u insomma mar insomma raqat u fil-għodu ċamplu għallu sa dak il-kas, għallu xanna kas ġdid. U mar fil-bajja ġda ġo bajja ġara dal-kas u sapil dal-bniedem mejet ptir wieħed ġifieri u ra il-footprints. Kien hemm il-footprints fuq fil-ramel insomma u għallhom ħodu l-kast tal-footprints. U taw il-kast lura tal-footprints. Tajlix li kienu tiegħu? U kellu 7 nieqes u l-footprint kella 7 nieqes l-istess 7. Imbagħad spiċċa żiljaw ġo Island waħdu biex ma joqtolx nies ġifieri. Mela. Din interessanti tas-sonnambulizm, qed ngħid sonnambulizm għal min ma jafx tfisser hija ħmar il-lejl. Ħmar il-lejl. Sawwa li tqum jien qatt m'għamilt qatt esperjenza. Però l-esperjenza darba kontri qed waqgħet minn fuq is-sodda u kont qed noħlom li ħana għal isfel. Dik waqgħet vera ħolma rikorrenti ħafna. Għalhekk daw li qed insemmu ma kollha affarijiet illi inti tant ikunu reali kultant meta għadek ngħidulu lucid dreaming. Per eżempju jiena biż-żmien kont tallimt how to induce a lucid dream. Fimt? U kont nagħmilha qabel, illum m'għadniex nista' nagħmilha, imma qabel kont nagħmilha. U l-ħolma, għadek ma tafx kemm tkun ċara daqs li kieku vera għexta.
Ġifieri dan li qegħdin naraw hawnhekk li jista' jkun li dan huwa kollu b'xed ngħid li ekku ta' jien personali qed ngħid naqa' xettiku fuqha li jista' jkun li dan huwa kollu il-moħħ qed jipproduċih dawn l-affarijiet. Tajli allura l-physical marks minn fejn ġejjin. Jiena naf min ħolhom li qed jiġġieled max-xitan u filgħodu b'darhom kollu grif. Astja. Ejja, naf storja, ġrat ġifieri, rajthom jien bajnejja. Jien ma tantx noħlom, imma dal-aħħar eżempju kont qedlek ħolma inti tiftakar xi 3 ġimgħat jew 4 ġimgħat ilu dil-ġimgħa ġifieri ħlom dik il-ħolma li kienet vera reali. Imma pija ma noħlomx jien. Jien noħlom. Ma niftiqgħu jekk noħlom ma niftakrux il-ħolm ġifieri. Jien noħlom u niftakru. Però ġeneralment ikollok flashes tal-ħolma. Issa kif tqum eżatt jekk ma tpinġix jew tiktibha l-ħolma mbagħad tinsija. Imma l-ħolma tant tkun reali ġieli. Lucid dream. Pereżempju mbagħad tallimt by time. How to control a lucid dream. Pereżempju għattielek dil-ġimgħa kombinazzjoni li inti meta when you realize, meta inti tirrealizza li inti qed toħlom u tant tkun ċara qudiem għajnejk, inti ġeneralment qum għax inti tgħid qed noħlom. Fimt? Trik li tallimt biżmien biex inti tibqa' toħlom hija li tintelaq lura isek ħataqal darek u l-ħolma ma tħallikx taqa' isek tiflowtja. Kif tinduna li inti orrajt għadek hemmhekk kompli l-ħolma. Pereżempju jien qabel meta kont nista' nagħmilha di tal-induced lucid dreaming. Ġieli qomt, inqum immur it-toilet mal-lejl, narġa' nidħol fis-sodda u inkompli l-ħolma. Isek għamilt pos. Se qed tara film u tagħmel post bis-serjetà. Għamilta ġifieri għamilta ġrat li kemm il-darba. Ja, ma ġrati. Ġiet daqra kemm huma reali daw l-affarijiet. Fimt? Ġol moħ reali. Inti tkun esperjenzajthom fil-ħolma. Jien jaf kemm il-darba ħlom pereżempju affarijiet noħlom ħafna fuq katastrofiċi, ġeneralment dejjem jidħol il-baħar fin-nofs, nara xi mewġa daqs dinja. Hija vera ta' nara mewġa daqs dinja u pereżempju nibda. Dak għax jgħid fuq gżira ta' mdorb. Xekku għalhekk għax jiena influent kieku jiena kont noqgħod ġo nofs iċ-ċentru tal-Ġermanja fejn jaqgħaq il-baħar qatt ma rajtu f'ħajti pereżempju, jew ġo nofs l-Amerika fejn il-baħar qatt ma mhux ħanoħlom b'mewġa. Fimt? Għalhekk inti tkun influenzat minn dawk l-affarijiet li jew tkun rajt jew tkun rajt fuq television. Il-ħolm hekk jaħdem ħolm ħadd ma jista' jieħu spjegazzjoni tiegħu. Inti taħseb li dawn li jinsob dak jistgħu jkunu ħolm. Jistgħu jkunu qed ngħid mhux huma, jien minn xejn mhix ngħid x'inhuma, fimt jistgħu jkunu vera. Jista' jkun li vera, la jiġu l-aljeni u jaħtfu l-nies u jagħmlu min jien biex naqta l-kundanna u ngħidlek le. Jien qed ngħidlek il-possibbiltajiet jistgħu jkunu. Fimt? Milli naqra u milli nirriċerka ġifieri da. Inti dejjem tikollok. Ma tistax dejjem taqra dejjem nies illi dawn huma jemnu bajnejhom magħluqin f'dawn l-affarijiet. Bħalma nitkellmu fuq il-cattle mutilations pereżempju. Għaliex għandhom l-aljeni alla jaħdu baqra pereżempju x'jambuha baqra. Sampling. Imma sampling. Sta jkun imma min jafu. Għalhekk ma tantx jinżlu li dawn l-affarijiet. Nemmen illi hemm xi ħaġa, nemmen illi dal-fenomenu huwa reali, m'għandix dubju l qed esperjenzajtu issa nista' ngħid it-tieni darba. Fimt? Però again ma nistax ngħid x'inhu x'mhuwiex nista' ngħid x'inhu ma nistax ngħid. Fimt? Interessanti. Metodoloġija tajba. Ma nafx hekk hemm xiktar ħeddina hija tal-ħeddiela u dik li tkellimna l-ewwel di Old Hawk Syndrome. Mhux mistoqsijiet. Possible links to medical procedures and anesthetic, dik li inti li inti toħlom jew qed tara kif twilit, ġinti tgħaddi minn ġotan l-istess ħaġa. Pereżempju, jien f'ħajti naħseb darba ħatlob jew għamilt operazzjoni żgħira. Jien niftakar l-anestezista għalli jgħod minn 1 sa 3. Barrani kien għalli you are going for a very long trip għalli. Minn 1 sa 3 l-operazzjoni damet 20 minutes, jiena lejja issa damet sekonda. Għax kif għalaqtajna hija pop ftaħtom. U jekk ngħidlek l-affarijiet illi rajt f'dik il-split of a second, x'inti meta toħlom ġeneralment split of a second tkun jew sekonda ħawna x'kemm iddum ħolma. Imma inti dak il-ħin tkun isek assorbejt dik il-film ta' 3 sigħat
tkun assorbejtu f'sekonda. Fimt? Astja. Ġveri għalek, anke dik tal-missing time, compressed, eżatt, compressed. Astja. Minn 4K taraħ. 720. Semmejna l-inkubus u s-sukubus l-ewel. Da tfajta din slide just biex dawnu ma films interessanti ħafna fej jidħol Alien Abductions. Tajli Close Encounters of the Third Kind fejn u l-abductions. As such, it's not an unwilling abduction, għax semmejt l-ewel ta' Project Serpo, illi dana part, isom il-Gvern Amerikan parta t-nies kontra t-teknoloġija, insomma, il-Close Encounter fuq dik fil-fatt, dak il-Franċis li jider. Close Encounters of the Third Kind, dak fuq Jacques Vallée maħdum il-karattru. Jista' jkolli meta tħalli TV mixew l meta torqod jaffettwax toħlom ovvja kollox hu anki ħoss jaffettwax toħlom. Anki persuna tajlek nofs ta' kelma u inti injorajta dak il-ħin moħħok xorta jkun proċessaħħa. Taf x'insejt titfalhom hemmhekk The Forgotten. Ejja, mhux insejtu ta' ma kellix spazju fejn tfaktar retratti. Dark Skies pereżempju, The Fourth Kind, jitkellem ħafna fuq l-owls. Fire in the Sky, ovvjament, l-istorja ta' Travis Walton, Communion, li semmejna l-ewwel ta' Whitley Schreiber, Proximity. Proximity, interessanti ħafna dak. Dak imbagħad marċ ovvjament nispoilja ħal minn maraħx, imma tajjeb ħafna dak il-film. Farfetched, immens, imma fl-aħħar naqra hemm l-element ta' time u daw l-affarijiet kollha, sabiħ. Għarajt, isset niftakar. Sabiħ. Proximity, iwa. Taken il-miniseries, dak ta' niftakar kien tal-ġen dak. Ta' xismu dak ta' Madonna, Steven Spielberg. Ta' Spielberg, dak jidilli. The Forgotten tajab u għol kien imma farfiex tal-axħar. Ġifiri. No, da sajan, dal-fenomenu jista' jkun vera. Għattin sammu films. Kodba u kollem li huma fuq Alien Abductions? U żgur li hemm ħafna. Hemm jekk toqgħod tara Communion semmejnieh. Le, kodba antiki, jiġifieri li trattaw stejjer fejn eżempju Madonna nsejx kien jismu dak il-ktieb. Kont rajtu darba massilu, ktib antik li tratta l-istorja pratikament li daw marru ġorom u bdaw jintaqaw ma' nisi Alien Abduction letteralment. U jek taqra l-ktib ta' xisemaw ta' Paula Harris, Charlotte's Web. Ta' tifliħ sewa dak fuq Alien Abduction u kolli. Imma jgħat twistit li jaqas tinduna li fuq Alien Abduction. Per esempio, ma nafxek qatsmajt bijom. The Green Children, qatsmajt bijom. The Green Children, ejwa. Ġol Ingilterra. Dija bil-kontra mbat, mux Alien Abduction. Dina hemm storja ġifieri da jekk tmorru ġo dan il-raħal ġol Ingilterra. Jew kienu daw. Ġiex titfal tifel u tifla. Da qed insemmiha ħalli n-nies ovvjament jiggoogljaw daw l-affarijiet u jfittxu naqa' fuqhom. Da bażikament ma nafx li mannu kienu dieru żewġ titfal. U kontem ħadra. Kontem fil-post. Ejwa, kontem. Da għandhom ġifieri ġo dan il-village pubs msemmijina li The Green Children, wieħed famuż ħafna. Anke toro, monumenti, souvenirs, da ovvjament jekk tmur ġo Romanija ħatara ħafna ta' Dracula, l-istess ġo dal-post. Fimt? Bħal meta tmur per eżempju ġo Dorset hemm The Giant of Cernabas per eżempju, tidħol village sħiħ mimli bil-merchandise tagħhom. Ovvjament t-turizmu dak li jkun erid. Ma mandurajx. Ma l-istorja ta' The Green Children ma nafx hekk da bażikament dieru żewġ titfal jgħidu ħarġu minn ġo grotta li din il-grotta ma kienet wassala l-imkien, daw sempliċement ħarġu minnha. U da kienu rabbewhom xi familja, dawn il-Green Children kellhom ġilda ħadra. It-tifel miet imma wara ftit. It-tifel miet kienu jtuhom jieklu u t-tifel kien maratu kien miet, imma t-tifla biżmien baqgħet ikolli keltana ġifieri. U meta kienet issemmi minn fejn ġejja, għax il-lingwa tagħna ma kienu jafu, ma kienux jafu jikkomunikaw.
Imma bdew jispjegaw dinja ħanajdu lajek jew villaġġ li fil-verità ma jeżistix. Fimt? Ġej imbagħad talmet il-lingwa t-tifla wkoll. U jgħidlek il-karnaġġon tagħha minħadra iċ-ċara. Imbagħad kienet mietet kbira dit-tifla ġifieri. Tafa dik l-istorja tan-nies blu. Tal-Awstra. Nsejt fej kienet, Madonna. Insomma, kien hemm highly concentrated. Highly concentrated. Blu, ma blu xej fil-verità. Highly concentrated silver fl-ilma. Żgur, mela. Mbagħad in-nies daw jiġu blu. Mela. Allura il-leġenda jgħidlek ara dawk in-nies kienu blu. Hemm każ bħalissa. Hemm raġel illi dak kien jieħu xi tip ta' mediċina li kien fiha l-arġentum aw il-fidda. Astja? Ejwa, fittixa. Da, blu, la tal-puffi. Sikettar grande puffo da. Vera, ta. Blu, mux qed nesaġera ġifieri, da fucking blu. Le, daw skoprew ġifieri fil-lok li juva jista' jkun li kienu blu daw in-nies għax kien hemm highly concentrated silver ġo l-ilma. Għalhekk il-reaction il-komunità kienet saret kollha blu. U ma bdewx jaqbżu il-35 għax bdiet taffettwalhom il-danaw. Il-filtraċċaw ta' xismu. Tal-kliwi. Ejja. Allora ma bdewx jaqbżu 35 l-40 dak l-ilma. Ejja, difittxu hemm raġel bħalissa tad-daħ ġifieri, xuftu b'kollox blu. Astja. Kollox blu għandu. Bil-blabja tajneħ b'kollox. Mill-mirit jifrankat pinġija ma jista' jintafa. Ej, da, pinġilu bl-aħmar fuq da biex jidher. Għandi xi mistoqsijiet min? Kont ħanżaqsih fil-fatt. M'għandniex. Xi ħaġa oħra xi żid? Le, ta' rrit nfakkar. Nfakkar l-event? Ejja, ħalla ħanamlu l-event il-ġimgħa d-dieħla bħala da ġimgħa fit-26th min interessat jiġi jimmarka li ġej jew jibatilna private message għax hawn biex kulħadd jieħu pjaċir jimmarka going, insomma. Nixtieq li nkunu imqar 20-25 ruħ, l-aħħar darba konna 20. Kienet esperjenza sabiħa li niltaqgħu kulħadd jgħid tiegħu, jgħid l-esperjenzi, teoriji tiegħu. Tiltaqa' ma' persuna taf tkun interessanti bħal maltqajna. Fimt ukoll semmejni diġà darbtej. Dejjem titgħallem minn in-nies. Ħajkun Friday jum? Ħajkun Friday. Il-location ħan nikkomunikaw għal-ġimgħa d-dieħla ġifieri naħseb Tuesday u Wednesday. Darba nwietkom illi mhux ħatkun post diffiċli biex tasal għalih bħalma kien L-aħħar darba, mhux għax kien diffiċli fil-verità, kien naqra żgħira diffiċli biex tasal bil-karozza biex tipparkja l-ostra hemm dajt. Kullhom kien one way. Mela. Li ħad tkun event bħalma minna, ħanamlu CE5 ukoll bħalma minna l-aħħar darba. Forsi nisperaw li narġgħu naraw xi ħaġa bħalma rajna l-aħħar darba. Ħowdu siġġu magħkom. Ejja, importanti li raħt fight post fil-fatt. Ejja, ġibu siġġu magħkom, min irid joqgħod mal-art, tipoġġi mal-art tista' wkoll, imma jdi li toqgħod komdu għax fejn ħammorru mhux ħajkun hemm ġifieri fejn tpoġġi bħal spjeċi. Ħadkun esperjenza sabiħa. Għamilna l-stickers ukoll tal-kuntatt. Minn Patrick Hux. Man Patrick Prince. Ħanqasmu xi ftit stickers u hekk insomma, noqogħdu ngħidu kelma kif isir il-ħin nintafaw qaqoċċa nagħmlu il-protokoll kollu tas-CE5 forsi naraw xi UFO. Tkun it-tieni darba di. Tkun it-tieni darba li taħdem. Konna ta' konferma jekk hux vera jew le taħdem. Naħseb li d-darba fejn ħankunu ħajkun ħafna ħjar bħala. Hotspot tu. Mhux għax hotspot għax dlam. Hemm dlam. Ejwa. Fimt? Remote ħafna bħala post, u dak il-ħinijiet mhux ħajkun hemm nies li jtelfuna. Naħseb li tkun interessanti di. Ma nikkonkludu. Nirringrazzjaw l-sponsors Tashmoon Caterers, 302 Motors u patrickprince.com. Nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna u għal darba oħra. Thank you. Thank you.
some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish